Spiritu qaddis li ħlaqtna, ejja lil moħħ lilna, imla bil-grazzja tiegħek il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna, għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam 7 doni, int lit il-leminija tal-missier minnu wieħed, fik bl-erf l-snamonija. Ixel id-dawl lis-sensi, kebbes il-qlub l-imħabba u saħħaħ dan ġisimna mill-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm lill-għadu, lilna fis-sliem ħenjin mexxina int biex nibqgħu mid-deni meħlusin. Għamel li nsiru nafu bik lill-missier u l-ibnu li fik spiritu li tqaddes bla nieqfu dejjem nemnu. Glorja l-missier lill-liben li qam minn bejn l-imwiet, l-ispirtu faraġġ tagħna għal dejjem fis-smawiet. Amen.